Sister Teresa, nsellimlek, nagħmel kif wettek u veru li meta nispiċċa programm u nkun sa nibda ieħor, jiena niltaqa' miegħek u nispjegalek dak li nkunu sa nibdew il-ġdid. Paċi miegħek l-ewwel nett u mal-familja kollha tiegħek. Mela bil-għajnuna Tal għadna kif spiċċajna, għadni kif tfajt 17 il-programm dwar il-ktieb ta' Tonino Bello fuq Omna Marija. Il-ktieb kien iġib l-isem Marija Mara ta' żminijietna. Rajt Marija Omna, l-Kunċizzjoni, imtella s-sema, mdawra mal-anġli, nifirħu b'dan kollu. Imma Marija eżiż aqraw għamlilkom ħafna ġid dawk il-programmi li tfajt fuq il-Madonna. Il-Madonna għexet il-ħajja bħalma qed tgħixin tu qed ngħixin. Madonna kienet tintaqa' ma' sħaba, sejra magħhom biex timla l-ilma. Iġri tħaffef tara x'ħadd tilbes għax sar il-ħin biex tmur tiġbor il-bina mill-iskola tintaqa' mal-ġenituri l-oħrajn. Kellem il-Giuseppi, ma Giuseppi kemm qed naraka jien waqqaf ftit mix-xogħol, ejja strieħ. Titkellem ma' Ġesu bħala bina. Pruvaw jintaqgħu ma' daw il-programmi għax jagħmlulkom ħafna ġid. Issa bil-għajnuna Talla, intom kif dejjem għattilkom dawn il-programmi huma programmi li kienu saru fuq Radio Marija li kienu jisom 25 minutes, hemm is-signature tune fil-bidu u anke fl-aħħar, fin-nofs ikun hemm mużika li tkun taqbel xi song li tkun taqbel ma' dak li nkunu qegħdin nitkellmu fuq, u issa sa nintaqgħu ma' personaġġ li hija verament ta' min jaqra fuqha, min din li sa nintaqgħu magħha f'daw il-programmi li ġejjin. Hija Santa Rita minn Kaxxja, qaddisa ferm popolari. Se naqraw mill-ktieb ta' Patri Peter Paul Kakija, Agostinjan, ma nafx kitbu xu jew m'għamilx translation mit-Taljan, kien sejt. Għamel verżjoni, saret verżjoni ġdida tal-ħajja ta' Santa Rita skont sejbiet ġodda. Din il-persuna eżis semmija nisa nitkellmu fuqha. Santa Rita għexet il-ħajja tagħha fuq dak biss li ritalla minna. Allura tista' tkun verament ta' xempju għalik u għalija. Santa Rita minn Kaxxja saret qaddisa tafu għaliex. Għax għamlet dawk l-għażliet li rriflettew il-mamudija u l-maturità tagħha bħala dixxiplu ta' Ġesu. Nisimgħu u nitgħallmu dejjem. Għandha ħafna x'tallimna din qaddisa. Allura dawn il-programmi li sa nitfa' jiena jisni nitfa' 2 fil-ġimgħa. Prova. Sib il-ħin u isma' xi ħaġa. U ma stedina dawn il-programmi għalik biex flimkien niskopru li l-għażla ewlenija ta' Rita tul il-ħajja kienet li simgħuha sew li tikkopera b'mod ġeneruż mal-grazzja ta' Alla. Iżda kien meħtieġ ta' li tagħmel bosta għażliet żgħar u anki kbar biex dan iseħħ. Meta inti timxi mal-grazzja ta' Alla, inti wkoll għandek għażliet x'tagħmel u Santa Rita sa tgħallmek ħafna.
Santa Rita kif tafu ġiet meqjusa bħala il-mara eżemplari ta' kull żmien. Il-bieraħ u l-lum. U għada. Il-bieraħ, il-lum u għada. Xempju għal kulħadd. Mela kienet xempju għal dawk li baqgħu xebbiet. Kienet u għada. Ta' mara miż-żewġa. Ta' palma inti ta' armla. Inti armla għandha x'tgħallmek ukoll. U ta' reliġjuża m'għandax tgħallem anki lili. Għalhekk jiena hekk nixtieq li dawn il-programmi li qegħdin jiġu mitfuwajn fil-YouTube ikollok xi ftit ċans hekk ingħaqad mal-mulej għejnu lil xulxin jitolbu naraw x'tistgħu titgħallmu biex dejjem nimpruvjaw xi ftit il-ħajja tagħna sakemm dan il-mulej tagħna li tant qed jieħu ħsiebna dan Ġesu kontinwament biex jien nista' qed impaċċpaċ. U qed iġalni jien ma nista' nagħmel xejn biex int qed tismani u għandek widnejk qegħdin jisimgħu. U qed ikun magħna kontinwament magħna induru lejh u ngħidulu kemm tħobbni mulej, kemm tridli ġid li għandi jiena nafu kollu minnek. Grazzi mulej. Nsellimlek intik il-paċi tal-mulej lilek u lill-familja kollha tiegħek. Jekk intom tkunu tridu tiktbu xi comments, jiena nkun nista' bil-għajnuna hekk u ġvera li tin il-mulej, nkun nista' nirrispondikom u anki dak li tisimgħu ippruvaw ixxerjaw. Xi ħtieġ li aħna nkunu kif tant jalmuna li jridu nevanġelizzaw dak li l-mulej innembaħ lilek ipprova xerdu ma' ħadd ieħor. Insellimlek il-paċi tal-mulej tkun miegħek.